Il-Partit Nazzjonalista talab lill-Gvern biex jerġa' jifli l-liġi u jagħmel tibdil neċessarju fl-avviż legali tad-Direttiva tal-Work-Life Balance li ġie publikat il-ġimgħa li għaddiet. Dan kien il-messaġġ li twassal f'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-MP David Casa mill-kelliem tal-Partit Nazzjonalista l-Ugwaljanza u t-tfal Grazzjella Tartbrevi u mill-kelliem għax-xogħol Ivan Castillo. Din id-direttiva li negozjatur ewlieni tagħha mill-Parlament Ewropew kien propju David Casa hija pass kbir il-quddiem għall-familji kollha madwar l-Unjoni Ewropea. Iżda l-isforz tal-Gvern biex idaħħal din il-liġi f'Malta kien żgħir wisq hekk kif ġie implementat biss il-minimu. Gvern baqa' jkaxkar sa jaħsel aħħar minuta biex issa għandna trasposizzjoni tal-liġi bil-minimu tad-drittijiet. Għalija huwa disappuntanti wkoll li dan iż-żmien ma ntużax b'mod għaqli fejn il-Gvern seta' idaħħal liġi li tkun maqbula mal-imsieba soċjali permezz ta' konsultazzjoni veru. David Casa talab lill-Gvern biex jerġa' jifli l-liġi u jagħmel it-tibdil kollu neċessarju. Il-familji tagħna jistħoq ilhom verżjoni aħjar tal-liġi milli dik li għandna llum. U allura jiena nsostni li hija liġi li tolqot il-kulħadd u allura kburi li kont parti minn din il-parti żgħira tal-istorja soċjali ta' pajjiżna. Id-Deputat Nazzjonalista Grazzjella Tartbrevi minnaħa tagħha sostniet li l-implementazzjoni kif supposta din id-direttiva kellha tagħti l-opportunità biex tiġi indirizzata il-problema tal-inugwaljanza bejn is-sessi, iżda dan jidher illi ma seħħ. Fil-waqt illi Gvern Laburista ma sabx diffikultà jberbaq miljuni ta' flus minn flus il-poplu f'inizjattivi li ġieli ma waslu għal xej kif ukoll infenaf deals li huma dubjużu b'xamma kbira ta' korruzzjoni għal darb'oħra għażel li l-familji Maltin jagħtihom l-inqas possibbli. Minħa tiegħu id-Deputat Nazzjonalista Ivan Castillo rrefera għal kwistjoni tal-finanzjar tal-flessibilità u l-ammont imdaqqas ta' restrizzjonijiet li jmorru l barra mill-iskop ta' dawn il-miżuri. Dan kollu juri kemm din il-liġi hija waħda diskriminatorja li toħloq inċertezza iktar milli serħan il-moħħ. Huwa semma wkoll il-fatt li meta daħlet din il-liġi l-Parlament Malti kien magħluq. Fejn ma kenniex l-opportunità sabiex inpoġġu u niddiskutu din il-liġi. Ma sar l-ebda diskussjoni palma kellu jisir fuq liġi ta' stant importanti għall-ħajja u l-kwalità tal-ħajja tal-ħaddiema kif ukoll dak li għandu x'jaqsam mal-employers. Maria Franca Lanza, Annet News.